Merħba, jena Mario Xwire fil-programmu għara Simbrasi lu jiġu elett membru parlamentari Ewropew 20 sena. Pratikament dinija l-ħames elezzjoni li se jkun qiegħed jikkontesta. Tul is-snin kellu ċans jaħdem fuq diversi files, l-aktar reċenti d-direttiva dwar il-bilanċ bej il-familja u x-xogħol imma wkoll id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità fosthom il-karta tad-diżabilità. Ra Simbrasi llum ma' David Kaza. Grazie tal-iltqajt l-istedina. Grazie lilek Mario, nsellem ukoll it-telespettaturi kollha tal-programm tiegħek. Tafu inside out il-Parlament Ewropew. Rajtu jinbidel. Ħafna rajtu jinbidel, però rajtu jinbidel għat-tajjeb. Ġifieri għatfad lidna naturalment xi difetti mela le, imma rajtu jinbidel u llum inħossni komdu għaliex għandi kuntatti tista' tgħid fil-gruppi politiċi kollha, kuntatti personali illi ħafna drabi jgħinuk meta tkun qiegħed tilleġisla, meta tkun qiegħed tagħmel liġi biex issib is-sosten tal-gruppi politiċi kollha fil-Parlament biex dik il-liġi tkun tista' tgħaddi. Allura inħossni iva li llum 20 sena tawni din l-opportunità illi insir naf lill-Parlament sew u lid-deputati li kolli bżonn is-sosten tagħhom. Semmejt għandi l-kuntatti fi gruppi politiċi differenti. Issir differenti mill-li ssir Malta l-politika? Ħafna, ġifieri il-Parlament Ewropew tibda l-ewwel fuq fejn naqblu jien u int. U mbagħad fejn ma naqblux naraw kif insibu kompromess, naraw it's a give and take situation. Ġifieri ma tistax tgħid jiena riddi u tittaddi tiegħi bil-fors. Il-Parlament Ewropew hekk jaħdem u jalla f'xi darba f'pajjiżna il-politika tibda ssir b'dan il-mod għaliex naħseb nkun qegħdin nifrankaw ħafna battikati żejjed il dan il-pajjiż. Ħanibda insemmi xi affarijiet li ħnimt fuqhom inti, tieni daqsxejn hekk l-opinjoni tiegħek. Meta se nibdew ingawdu mis-Social Climate Fund? Għala Social Climate Fund, ma ninsewx li dan huwa fond soċjali li ħajkun qed jgħin dawk il-persuni vulnerabbli u jaqgħu lura fil-miżuri li aħna ħanajdulhom jieħdu biex nittrattaw il-klima. Jiena kont responsabbli minn din il-liġi, minn dan il-fond, u assigurajt illi għal-poplu Maltu għal dawk li ħajkunu vulnerabbli, minflok 5 miljuni kif kelli meta sibt din il-liġi, għal-poplu Maltu qed nassigura illi nimmobilizza 60 miljun, tellajta minn 5 miljuni għal 60 miljun. Biex daw jintużaw għal dawk in-nies illi ħajaqgħu lura. Naturalment il-gvern mhux ħajaqbad dal-flus jom fuqhom kif iritu, fuq fondi u fuq finanzi bħalissa mhux tajjeb inħallu fil il-gvern jiddeċidiju, imma ħadkun il-Kummissjoni li tara l-pjan li ħajat il-gvern fuq il-liġi li għamiltin, tara l-pjan u l-Kummissjoni se tkun qiegħda tagħmel supervizjoni li dawk il-flus qed jintefqu verament għand dik l-anzjana li ma tistax tħallas u għand dawk dik il-familja li ma tistax taffordja tagħmel il-kambjamenti li hemm bżonn. Pereżempju, biex ngħinuk tħallas il-kont tad-dawl, biex tkun tista' tixtri karozza elettrika li inti ma tistax tħallas, biex nagħmlulek solar panels b'xejn fid-dar tiegħek, nagħmlulek insulation aħjar. Dawn se jkunu fondi li jkunu rridu jiġu immirati għal dan l-iskop. La nitkellmu dwar l-ambjent, nitkellmu dwar il-klima. Kellhom raġuni l-bdiewa jipprotestaw kontra l-istituzzjonijiet Ewropej, kontra l-Parlament Ewropew, kontra l-Green Deal? Ara, irridu noqogħdu attenti, kif għadlek qabel, irridu nsibu bilanċ f'dak li nagħmlu, ma nistgħux naħdu miżuri ambjentali u nħallu l-min jaqalura palmu mal-bdiewa u ma nistgħux naddottaw miżuri illi jkunu qegħdin jagħmlu ħsara lill-ambjent. Jiġifieri f'kull miżura li rridu nieħdu, f'kull miżura li aħna niddeċidu li nieħdu, naturalment irridu naraw li dejjem jinstab il-bilanċ biex kulħadd jimxi flimkien. Saqsejtni meta il-fond, naturalment il-gvern nispera li flok jattakka lil ġurnalisti kif qed jagħmel bħalissa u l-istudenti u lili jibda jagħmel dan il-pjan li qed nitlob biex inkunu nistgħu naraw fejn ħajintefqu l-flus dak li għandu x'jaqsam is-Social Climate Fund, jiena naħseb madwar sentej għandna bżonn biex dawk il-miżuri jiġu fis-seħħ. Imma kellhom raġuni l-bdiewa jipprotestaw kontra l-Parlament Ewropew? Kontra l-Parlament Ewropew ma naħsibx għax aħna ħadna miżuri, speċjalment il-Partit Popolari Ewropew. Adottajna miżuri il-Partit Popolari Ewropew li huwa favur il-bdiewa. Imma iva jiġi li kollok momenti fejn aħna nisbaljaw fid-deċiżjonijiet li nieħdu. U imma l-Partit Popolari Ewropew dejjem kien favur il-bdiewa. Id-dinja tax-xogħol tinbidel brata maġla. Wasal iż-żmien li jkun hemm reviżjoni f'dik id-direttiva dwar il-bilanċ bejn ix-xogħol l-familja biex tirrifletti dak ġudej li għaddiet kemm 4 snin. Wasal iż-żmien li jkun hemm reviżjoni fiha biex twieġeb għar-realtajiet ta' issa? Huwa proprju dan li xlaqt il-gvern jagħmel, ġifieri għamilt miżuri minimum standards madwar l-Ewropa kollha. Saħalli għall-Segretarju Parlamentari Andy Ellul
li donnu evapora mill-xena politika bħalissa ma nafx ġralu, ma nisimgħu bih, ma mhux qed nisimgħu bih. Tattakka ħafna. Qed tattakka ħafna qed kampanja elettorali. Imma ħanajdlek law, jiena naf kemm għadt lill-gvern tagħtix il-miżuri il-minimum standards li daħħalt jien. Pajjiżna għandu bżonn ħafna iktar. Pajjiżna għandek min qed jagħmel ukoll żewġ part-time jobs biex ilħaq mal-ħajja, x'il-ħajja splodiet. Pajjiżna għandu anzjani li flok igawdu l-pensjoni qegħdin jagħmlu part-time biex ikun jistgħu jixxu l-mediċina. U konna ddilu l-gvern mhux biżżejjed li ddaħħal il-minimum standards li daħħalt jien mal-Ewropa kollha. Ħafna gvernijiet taw ħafna iktar mill-minimum standards. Jiena gbuli li għamlet dik il-liġi, gbuli li daħlet f'pajjiżi, gbuli li l-missirijiet jibbatuli grazzi David għax bis-saħħa tiegħek għandi tarbija u llum għandi 10 tim li flok ġurnata, imma hemm bżonn ingħatu iktar żmien biex il-familji jkunu jistgħu jgawdu iktar il xulxin. U iva dan il-gvern għandu l-poter fideh biex dak li tajt jien jagħmel iktar fuq. Imma donnu l-gvern ma jridx jisma'. Għares, tiġi ta' spiss akkużat li tagħmel ħsara lil Malta. Naturalment, mux li biss, issa probabilment jgħidu lek l-studenti qed jagħmlu ħsar il-Malta, illum qabel ġejtaw lista sħiħa ta' akademiċi u professjonisti, nies li jgħalmu l-żgħażagħ tagħna inaqdu flimkien biex jgħidu l-gvern qed jagħmel ħażin. Ma dak qed jagħmlu l-argumentaw Malta, inti tmur fil-Parlament Ewropew u tieħu pożizzjonijiet u tressaq u timbotta riżoluzzjonijiet biex nissalvagwardja l-istituzzjonijiet tagħna, ġifieri. Jgħidulek li kontra Malta tagħmel għalina. Imma dak kontra Malta ħanajdlek min, Joseph Muscat. Creech Kembri, Konrad Mizzi, Dawser u jimma sraċ. Mela tajjeb, jidek kiex imur il-Parlament u ngħid l-istituzzjonijiet ta' pajjiżi jridu jiddefendu l-poplu Malti u għawċi anka l-laburisti, għax ma mhux nagħmlu nazzjonalisti biss l-laburisti wkoll, ġi għall-poplu Malti u għawċi, it-tradituri ta' pajjiżna huma minn seraq. It-tradituri ta' pajjiżna ma dawk li raw isser isiju dawru wiċċa. Ma tagħmilx allegazzjonijiet, ġiena raw jekk l-affarijiet jiġu ippruvati fil-qorti. Sekonda żgħira. Għandek inkjesta magħmula minn maġistrat. U nispera naqblu qed isir attak fuq maġistrat inġustament. Jiġifieri qegħdin ninsew illi għandna provi oħra għandek FIU li jiena tawni rapport u mor bih il-qorti illi jiddikjara illi Kix Kembru Konrad Mizzi kienu qed jieħdu 5,000 kuljum minn fuq dan il-poplu Malti illi dak suppost il-kontijiet il-Panama nfetħu biex jaħdmu proprjetà. Għaliex ma tagħmilx affarijiet fuq pajjiżi oħrajn pereżempju? Nagħmlu aħna jiena ħdimt kontra l-Ungerija ngħidlek bid-dikjarar, kontra Orban, kontra l-Polonja, nagħmilhom daw. Imma naturalment David Kazu huwa traditur, ma nafx għalfejn is-soċjalisti sħabhom. Issa għandek viċi President li huwa MP Malti li ġej minn pajjiżi. Għalfejn is-soċjalisti Ewropej ukoll jgħidulhom l-istess ħaġa. Għaliex is-soċjalisti Ewropej il-Joseph Muscat kienu qalulhom mhux titlaq issa d-dieħla, itlaq issa. Għaliex ma ssibx sosten qatt mill-Partit Soċjalista. Għaliex il-verità ma jistax ikollok Prim Ministru ta' pajjiż illi kien qiegħed jiġi maħkum minn klikka ta' kriminali. Minn establishment mafjuż. Użajt kelma li qed tintuża ħafna. Int parti mill-establishment? Li m'iniex parti mill-establishment mafjuż li qed ngħidhomlok minn huma Joseph Muscat għandek lista sħiħ għallu. Id-dikjarazzjoni tal-gwerra kontra kriminali. Hemm min qed jgħid isma' kontra l-laburisti saret. Ma tqisix daqsxejn eżaġerata. Din hija, għax din hija kif jagħmel il-Partit Laburista. Jiena f'ebda moment ma tgwerra l-laburisti lil din il-klikka mafjuża. Il-klikka mafjuża mhumiex il-laburisti. Mhumiex il-laburisti, anzi laburisti jċemplu li jien kif għamlu lillum. Jgħidu li grazzja xi ġrieda li suppost qed nagħmel jien qed tagħmilha int. Il-klikka mafjuża jien ħaniġġielet u mhux waħdi qed inkun. Illum għamu ħafna nies, għamu l-istudenti, l-ġurnalisti, anke inti tal-establishment ma dispjaċini ngħidlek, inti ġurnalist. Ma nifformax parti mill-ebda establishment. Imma qed jattakka l-ġurnalisti kollha ma kienx hemm. Media house waħda li ma qallix inti tal-establishment. Jiġifieri l-istudenti illum ma ġidu bil-akkademiċi wkoll. Hija kulħadd l-establishment barra dik il-klikka ta' politiċi kriminali, barra dik il-klikka mafjuża illi kapparat il-pajjiżna biex isiru miljonarji minn fuq il-marit. Dawru daqsxejn rapport riċenti jidher li ħareġ xi Marzu li għadda, wara kif l-MPs Maltin għandhom vuċi aktar b'saħħitha minn ta' gruppi minn ta' MPs minn stati oħrajn. Għal xiex tattribwija di? Per eżempju, Roberta Metsola, l-President tal-Parlament Ewropew. U l-Awtorità tax-Xandir toħroġ ordni biex ma tinstemax iktar. Per eżempju, jiena wieħed mill-iktar 20 fil-Parlament Ewropew li għamilt liġijiet soċjali. Illum l-ewwel darba jien li ġejt fuq il-PBS nitkellem fuq il-liġijiet
illi għamilt jien. Toħduli xi komment minuta ma' MP oħra laburisti meta tkunu Strasburg, imma llum kellha tkun l-ewwel darba jien. Nirringrazzjak Marek mhux inti tagħmilhom dawn l-għażliet naturalment, imma illum l-ewwel darba jien li ġejt mistieden fuq il-PBS. Ara fuq traditur ninstema' waqt l-aħbarijiet tajjeb tal-PBS ukoll dak li jkunu kontrollati kollha minn Kastilla. Tara jiena mitlek mistoqsija dwar dan ir-rapport, ġifieri. Imma ħalli nirrispondi issa. Allura jiena f'5 tim m'għandix niġi invitat biex nitkellem fuq anka deċiżjonijiet importanti li ħadd liġi dwar il-persuni b'diżabilità, dwar il-work-life balance, dwar il-Fond Soċjali Ewropew li ġib tal-Maltin minn 5 miljun għal 60 miljun ta' traditur biss tiġi rapportat fil-PBS daw kollha ma jgħidux fuq il-PBS għaliex il-PBS sfortunatament istituzzjoni oħra maħkuma minn dan il-gvern illi għandu establishment ta' mafja madwaru. Għaliex l-MPs Maltin huma b'saħħithhom daqshekk fil-Parlament Ewropew? Għaliex naħseb inna ħafna, għaliex aħna niġu emmuti, għaliex naħdmu ħafna, jiena ili 20 sena naturalment, u ma nafx għalfejn jien iktar b'saħħti fil-gruppi soċjalisti iktar milli huma MPs oħra, ma jiena x-xogħol tiegħi nagħmlu mhux biss kif dejtajd l-ewwel għax din akkuża l-issil mhux minnek, dak li għandu riżoluzzjonijiet fuq Malta, ma naħdem verament fil-qasam soċjali, għalija huwa qasam importanti ħafna l-vulnerabbli, l-anzjani, il-familji, il-pensjonanti, iż-żaża, jiġifieri anke il-Fond Soċjali Ewropew kien tiegħi wkoll ta' dak. Jiġifieri kelli miljuni x'inqassam madwar l-Ewropa kollha biex ngħinu, pereżempju llum jintużaw biex studenti jagħmlu low levels ma jistgħux iħallsu. Daw jintużaw ukoll għal nies li għandhom problemi fis-saħħa mentali tagħhom. Daw ukoll għamlu David Casa u David Casa fuq hekk ukoll jiġu ma traditur. X'inhu ma targets tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew? Targets ġifieri tliet siġijiet ħajtellagħhom? Ngħidlek aħna nagħmlu ħlietna kollha biex nkunu 3 naturalment jidher illi ħafna laburisti u ħafna nies illi kienu jissimpatizzaw mal-Partit Nazzjonalista illum qegħdin neċeqilbu lejn il-partit tagħna jekk inkunu tlieta ħafna aħjar tista' tkopri ħafna iktar kumitati. Appuntu fuq di tal-kumitati ħanġibek wara 8 ta' Ġunju fuq ix biħsibek taħdem jekk tkun elett, fuq ix biħsibek taħdem fil-Parlament. Naturalment qasam soċjali ilu għandi għal dan istin kollha, sa naturalment dak huwa kumitat li se neqpan segwi, però jiddependu wkoll l-eżiġenzi li ħajkollu pajjiżna. Ġifieri aħna rridu naraw wara l-elezzjoni li jmiss x'inhuma l-kumitati l-iktar importanti biex niddefendu lil poplu Malti u Awċi. Aħna rridu mmorru f'kumitati fejn verament il-ħidma tagħna tinħass. Jiena kif għatlek, qiegħed f'kumitati fejn inħoss il-ġid li qed nagħmel. Jiena meta nidħol illum għand familja anzjana u jgħiduli li għandna l-carers leave bis-saħħa tal-work-life balance u għandi t-tifel jew t-tifla qiegħda tiġi tieħu ħsiebi għandha 5 ijiem fis-sena iktar li nista' ngawdi magħha biex tuħsibi dawn huma affarijiet li jien nieħu pjaċir nagħmel. Jiena disability card. Illum permezz tal-liġi tiegħi kull persuna b'diżabilità Maltija tista' ssifer u b'dik il-kard jekk tmur il-Ġermanja tittingħata l-benefiċċji kollha jingħata persuna b'diżabilità Ġermaniż. Dan huma l-kumitati li aħna nidħlu fihom. U naħseb jiena gburi bix-xogħol kollu li għamilt fil-Parlament Ewropew. David Casa, grazzi ħafna tal-kont miegħi il-programm Ras Imbras kuljum mit-tnejn il-ġimgħa fit-3 ta' wara nofsinhar fuq TVM News Plus, jirrepeti ruħu fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Nsemmilkom.